L-avvanzi li saru fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija fl-Isptar Mater Dei qegħdin jiġdu priorità ewlenija li għandu dan il-Gvern, dik li joffri l-aqwa u l-aħjar kura fis-servizzi tas-saħħa. Tkellimna f'aktar dettall mal-kirurgu Robert Xwiereb li spjegalna kif fil-Critical Coronary Care Unit il-pazjenti li għandhom bżonn angiogram jew intervent tal-molla biex tiftaħ l-arterja qed jingħataw il-kura fi żmien ġurnata l-iktar jumejn, dan kif stipulat fil-linji gwida internazzjonali. Huwa qal li dan qed isir fl-istess waqt li ġew introdotti interventi ġodda fosthom il-mitra clip. Tajb ukoll insemmu li hawnhekk ukoll hija s-sala fejn qed nirċievu dak il-pazjenti li qed jiggwadanjaw minn interventi ġodda li qed insiru bħal huwa il-mitra clip fejn il-valvola tal-qalb li qed tillikja qed impoġġula clip biex bekk dak li jkun jista' jgħix ħajja aħjar u l-tuħ ta' nifsu lejha li kien ikollu tibda tiġi dejjem għall-aħjar. Apparti il-mitra clip ġiet introdotta wkoll is-sistema tal-IVOS. Il-kururgu spjega li l-persuni li jbatu bl-anġina issa ser igawdu minn intervent li jinvolvi kamera li tidħol fl-arterja sabiex tara l-qalb fuq in-naħa ta' ġewwa ħalli bekk il-professjonisti ikunu jafu eżattament kemm idejqa l-arterja tal-qalb u x'tip ta' dju għandha. ċertu interventi, partikolarment l-angioplasti, l-PCI fuq il-left main, jiġifieri l-arterja l-prinċipali tal-qalb, li qabel ma kasajniex nagħmlu. Qabel konna ngħidu nibatuhom għall-operazzjoni u jekk il-kururgi ma jkunux jistgħu jagħmlu dik l-operazzjoni għax il-pazjent ma jkunx jifla ħalja, konna ngħidu m'hemmx iktar x'istgħu nagħmlu, nkomplu bil-mediċini biss. Issa peress li għandna l-IVOS, dawn il-pazjenti qed igawdu minn din is-sistema ġdida u bekk daħħalna din il-proċedura ġdida li hija l-angioplasti, l-PCI tal-left main biex bekk jistgħu jgawdu pazjenti li għandhom mart importanti. Fil-laboratorju fejn isiru l-interventi tal-qalb kien hemm żieda fin-numru ta' pacemaker speċjali, hekk kif minn total ta' 15 fis-sena, illum il-ġurnata qed isiru 45 fis-sena. Il-kururgu Xwiereb spjega li f'dan il-laboratorju ġew introdotti servizzi li jgħinu lill-pazjenti li għandhom qalb tħabbad b'ritmu maġġel ħafna b'mod irregolari. Ikollhom il-qalb taħdem taġġel u regolari, illum nistgħu naħarqu madwar il-vini li diħlin mill-pulmuna ġol qalb biex bekk ma jibqax jiġrilhom hekk. Tal-intervent ma stajniex nagħmlu qabel, konna nibagħtu l-pazjenti tagħna l-Ingilterra jew Oxford jew Londra, u issa peress li għandna l-apparat dak li nsejjaħ 3D mapping available hawnhekk u peress li għandna t-tim tagħna li huwa trejnjat il-kardjoloġisti, il-tobba, il-nurses, il-technicians, il-radiographers li huma trejnjati f'dil proċedura qegħdin nagħmluhom propju f'pajjiż. L-avvanzi li qegħdin isiru fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija qed tikkontribwixxu wkoll lejn titjib fil-lista ta' stennija grazzi għal żieda fin-numru ta' operazzjonijiet. Dan fl-istess waqt li l-pazjenti qed jirċievu l-kura meħtieġa f'Malta stess mingħajr il-ħtieġa li jsifru.